Xi jfisser il-ħaruf ta' Alla? Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Għadda minn moħħna dan il-ħsieb. Għaliex Ġesu kellu jkun ħaruf mhux xi żiemel sabiħ, jew tigra, jew xi annimal ieħor kbir potenti b'saħħtu. Għaliex fl-Apokalissi nsibuh dejjem bħala ħaruf u les tal-qatla? Għaliex fil-Qudiesa dejjem insejħulu ħaruf? Għaliex huwa ħaruf biss u ħaruf dejjem lest li jkun vittma għalina u li se jidħol u jiffittja eżatt fil-pjan tas-salvazzjoni. Mela, xi jfisser ħaruf ta' Alla? U għaliex Ġesu nsejħulu l-ħaruf? U għaliex il-ħaruf neħħidnu bit-tad-dinja u tant neħħihom jinaddafhom sewwa li qisu qatt ma kienu jeżistu? Ara minn studju awtorevoli nafu li dawn huma kliem awtentiċi ta' Ġwanni l-Battista. Ejja narawhom ftit l-ewwel nett għandna żewġ referenzi magħrufin mill-Antik Testament. L-ewwel waħda l-għanja tal-qaddej sofferenti tal-Alla skont il-profeta Eżajija meta ixebbaħ it-tbatija tal-qaddej sofferenti tal-Alla, jiġifieri ta' Ġesu Kristu, ma' ħaruf meħud għall-qatla. Isimgħu x'kiteb Eżajija. Ħaqruh u qatalihom bla ma biss ma fetaħ fommu bħal ħaruf meħud għall-qatla. Eżajija kapitlu 53. Aktar importanti, Ġesu kien imsallab fil-festa tal-Għid u minn dak il-mument il-qudiem hu kellu jkun il-veru ħaruf tal-Għid li fih u bih kienet imwettqa t-tifsira, il-figura tal-ħaruf tal-Għid ludi fl-Eżodu mill-Eġittu, ħelsien mill-ħakma fl-Eġittu u l-ħelsien għal-vjaġġ lejn l-art imwiela. Il-Papa Benedittu XVI jikkwota teologu Ġermaniż Ġeremijas u jgħid li dan jagħmel din l-osservazzjoni sabiħa ħafna. Ġeremijas jgħid li l-kelma Ebrajka talija tfisser tifel jew ħaruf jew għaddej. Mela San Ġwan għamel referenza għal qaddej, il-qaddej tal-Alla. U din il-kelma tfisser ukoll li Kristu kien il-ħaruf. Nisimgħu t-tielet tifsira kemm sabiħa rigward dik it-tifsira ta' tifel. Niftakru meta Ġesu kien fit-tempju ta' 12 sena li ħasbu li hu mitluf kemm Ġuseppi u kemm Marija u meta sabuh tiftakru x'weġibhom hu għalilhom jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri. Issa jekk f'mument kruċjali fl-istorja ta' Iżrael id-demm ta' ħaruf kien ifisser il-ħelsien tal-poplu kollu, issa li ben Alla li sar qaddej, ir-raj li sar ħaruf, mhux qed jidħol għall-poplu t'Iżrael biss, iżda l-ħelsien tad-dinja kollha, għall-umanità kollha. Aħna ngħidu l-ħaruf tal-Alla li jneħħidnu bit tad-dinja u San Ġwan isemmi tal-fatt fil-bidu tal-missjoni ta' Kristu fuq l-art.